Emmanuel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġbana u ngħidha l-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa qegħdin fin-novena tal-Miliet illum is-sitt jum tan-novena. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Pietro Muscat, Joseph u Mary Grace Formosa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana u mulej ħniena. Int li ritmu tagħlina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħtilna triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla il-Verġni bla teba imħabbra mill-anġlu laqet fil-ġuf tagħha il-Verb etern tiegħek u mimlija bid-dawl tal-Ispiritu Santu saret għamara ta' Alla. Nitolbuk li bl-istess umiltà tagħha norbtu qalbna mar-rieda tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija, f'dak iż-żmien il-mulej is-sokta ikellem lil-laħas u jgħidlu: itlob sinjal għalik minant il-mulej Alla tiegħek f'keħ l-art jew fl-għoli tas-smewiet. Huwa ħas wieġeb: ma nitlobx, ma rridx nittanta lill-mulej. U l-profeta wieġeb: isimgħu mela dar David, mhux biżżejjed għalikom li tkiddu lill-bnedmin biex issa se tkiddu lill-Alla tiegħi? Għalhekk is-sinjal jagħtihulkom Sidi stess. Araw ix-xebba titqal u tilet iben u ssemmih Emmanuel. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien: araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Tal-mulej l-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod keda. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Min jista' jitlaq fuq l-għolja tal-mulej, min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu idejh indaf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minant Alla is-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob. Araw ġej il-mulej is-Sultan tal-Glorja. Inkumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja. U mifteħ ta' David li tiftaħ bibien is-saltna ta' dejjem, ejja toħroġ lil-bniedem mill-jasar u d-dlam tal-ħabs. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Fis-siċċar Alla bagħat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nażaret anċebba malsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Dix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha: sliem għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Itħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha setet qatt tfisser din it-tislima. Iżda l-anġlu qalilha: tibżax Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla.
Ara inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u ssemmih Ġesu. U jkun kbejr u jkun jissejjaħ Bini l-Għoli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltana għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel. U jiġeb l-anġlu u qalilha l-Ispiritu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-Għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwieled minnek ikun qaddejs u jissejjaħ bin Alla. Ara l-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xuħita hija wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsel minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Qegħdin fis-sitt jum tan-novena bi preparazzjoni għall-miliet u llum ħan nikkontemplaw ftit il-fedeltà ta' Alla. Il-miliet huwa ċ-ċelebrazzjoni tal-fedeltà ta' Alla. Ħanibda b'istorja. Kien hemm raġel xieħ imdaħħal fi żmien. U kull filgħodu kien imur il-ħanut jixtri xi ħaġa malajr u jitlaq il-barra, maġġel. U n-nies kienu jiggustawh, imma dejjem maġġel. U kienu jistaqsuh kemm inti maġġel, fejn inti sejjer? U dak ma kien jitkellem xejn. Kellu il-mara ġo home. U kull filgħodu kien imur fejna, jaqbdilha ida, jaħsilha wiċċa, ma nafx xhom xtilha ftejt, jara tiċilma u joqgħod hemmhekk fejna. Kull jum. Talba wieħed mill-carers qallu isma' x'tiġi tagħmel kull jum? Il-mara tiegħek għandha d-demenzja, din laqqas tkun taf li inti qiegħed hawn. Din laqqas taf li inti qiegħed hawn. Ħassa x'tiġi tagħmel. Ej ma tafx qal imma dik il-mara tiegħi. X'fedeltà kbira dik. X'fedeltà. Għaliex qed ngħid dan? Għaliex il-qari tal-lum jurina dejn il-fedeltà ta' Alla. Ara l-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Eżajija. Qegħdin nitkellmu 735 sena qabel Kristu. Kien hemm is-sultan Aħas, kien għadu żagħżugħ, kien jikmanda Ġerusalemm, kien beżżijej, għadu tfal. U kien beżan għal-mewt għax kien hemm leda u qegħdin jixxewxu kontrih. U dan kien qed jaħseb biex jagħmel alljanzi umani ma' eżerċiti oħra. U jimur fejlu il-profeta Eżajja u jgħidu isma' għafda falla biss. Ix qed jgħidu isma' għamel weda lil Alla. Allu itlob sinjal għalik, ara, minant il-mulej Alla tiegħek, itlob għamel weda lil Alla. U dak qallu leta ma rix nittanta lill-mulej, lagħba tal-qaddejs. U l-profeta Eżajja jgħidlu imma Alla jagħtihulek is-sinjal. Ara, ix-xebba tnissel u jkollha iben u jsemmuh Emanuel biex tkun taf li Alla jieħu ħsiebna. Biex tkun taf li Alla jżomm kelmtu, li Alla ma jitlaqniex. Ara, u kellu l-Ħeżekija. Imma aktar il-qudiem, it-tradizzjoni nisranija dejjem applikat din is-sentenza għal Madonna. Ara fil-Vanġelu tal-lum għandna it-tħabbira tal-anġlu. Il-bieraħ rajna fuq it-tħabbira lil Zakkarija u llum għandna it-tħabbira tal-anġlu lil Marija. Ħanejt kelma waħda biss fuqha.
L-anġlu lil Marija ma jgħidilx isma' buongiorno jew buonasera. Aħna l-kelma tagħna ma tantx tesprimi tajjeb il-Grek, slima għalik. Eżattament l-anġlu lil Marija qalilha ifraħ għandek għax tifraħ. Isu kellu pejs qawwi, isu kellu aħbar, kellu 700 sena sakemm jgħaddija lil Madonna u ifraħ għandek għax tifraħ. Għaliex għandek għax tifraħ? Għax fl-aħħar Alla se jwetta il-wediet tiegħu. U dan hu l-miliet. Il-miliet huwa iċ-ċelebrazzjoni tal-wediet ta' Alla, tal-fedeltà ta' Alla. Alla jżomm kelmtu. Jgħaddi żmien, imma l-wediet ta' Alla jibqgħu sodi. Kemm sabiħa din. Għalhekk kien hemm il-profeti fl-Antik Testament kienu jagħmlu l-profeti. Meta jaraw il-poplu jiżbalja, meta jaraw il-poplu jibret, ifakkruh fil-fedeltà ta' Alla. Iħeġġulu t-tama, dan huma l-profeti. Iħeġġu t-tama tal-poplu biex jafda f'Alla. Alla jżomm kelmtu. Għalhekk ukoll imbagħad fil-Ġdid Testament il-kittieba tal-Ġdid Testament, l-Evanġelisti u anke San Pawl jibdew jiskopru li l-Antik Testament huwa diġà preparazzjoni għal wediet ta' Alla. Jibdew jiskopru dik ngħidula tipoloġija, xi tfisser? Per eżempju, Iżak. Iżak huwa figura ta' Ġesu. Iġor l-injam bħalma Ġesu iġor is-salib. Ara, il-manna fid-deżert figura tal-Ewkaristija. Ara ftejt. L-istess il-profeta San Mattew jikkwota ħafna l-Antik Testament. Għalfejn biex jgħid isma' ara. Dak li seħħ f'Ġesu kien diġà imħabbar fl-Antik Testament. Ara, naf is-serb tal-bronz fid-deżert, figura ta' Ġesu Kristu msallab. U ħafna figuri oħra, tipoloġija ngħidula. Ara, u l-aħħar ħaġa. Issa naqrawha għada jekk il-Benedikt, suppost. Il-Benediktus, kull filgħodu aħna l-assisejn u min jgħid l-uffizzju ngħidu l-kantiku ta' Zakkarija. X'inhu dal-kantiku ta' Zakkarija? Zakkarija jiċċelebra jkanta il-fedeltà ta' Alla. Ara Alla ftakar fina. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġej jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi f'hom il-profeti għad-disien tiegħu biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Ara, Zakkarija jfaħħar din il-fedeltà ta' Alla. Kemm sabiħa. Illum dil-kelma fedeltà ma tantx għadha moda. Tafu għaliex? Għax il-bniedem tbiet minn Alla. Aktar ma l-bniedem jitbiet minn Alla, aktar jinsa l-fedeltà u jkun inġust. Kemm għandna nfedeltajiet fis-soċjetà? Għax tbietna minn Alla. Il-miliet huwa opportunità, huwa grazzja biex niftakru fil-fedeltà ta' Alla u niftakru aħna wkoll li nkunu fidili lejn Alla, li nkunu fidili lejn Alla. Ma ninsewx, ma nwalbuħx. Ħuti eżies aħna ċevejna l-aħbar ta' ferħ tal-bidu tal-fidwa tagħna. Nitolbu lil Alla missierna biex jisma' t-talbiet tagħna li se niċċelebraw bil-fidi u rratt il-ħajr il-misteru tal-inkarnazzjoni ta' Kristu ibnu. Ngħidu għalhekk kun magħna mulej, kun magħna mulej. Għal poplu tiegħek biex jgħix fi qdusija u s-safa bħal Marija Omm il-Knisja nitolbu.
għal dawk il-bnedmin li għadhom ma rċevewx l-aħbar tal-Evanġelju biex tintbatilhom xhieda veri u awtentiċi li jxandrulhom il-kelma tiegħek nitolbu. Għal-morda u l-batuti biex isibu fil-Verġnu Marija il-farax tal-fidi tagħhom, iċ-ċertezza tat-tama tagħhom u l-għajnuna fid-batijiet tagħhom nitolbu. Għal-komunità nisranija li ltaqa' f'din il-Knisja biex kull wieħed waħda minna jagħti dejjem widen għall-kelma tiegħek u bħal Marija jwieġeb għalija bil-ġenerożità u l-fidi nitolbu. Tolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nozzu l-kelma tiegħek u nkunu fidili lejk nitolbu. Nitolbuk għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu mod speċjali għal morda. Tafu għaliex nitolbu għal morda sikwejt kuljum? Għax il-morda jkollhom tentazzjoni kbira li jaħsbu li Alla nsihom, li Alla warrabhom, li Alla kkastigawhom. Għalhekk nitolbu għalihom kuljum biex ma jitbedux mill-fedel ta' Alla. Le, Alla ma jitilqekx. Alla huwa fedejl. Alla jibqa' jħobbok. Alla jibqa' jħobbok sal-aħħar. Nitolbu għal-morda u għal dawk li jduru bihom, nitolbu. Nitolbuk biex tatina l-paċi fid-dinja, mulej kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek. Dawwel il-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tal-paċi u tad-dialogu u mhux tal-armamenti u tal-gwerra nitolbu. Smana, mulej Alla tagħna, ftakar fil-Knisja tiegħek u isma' dawn it-talbiet tagħna. Illum aħna nafdawhom lil dik li rċeviet l-aħbar li kellha titqaddes bl-Ispiritu Santu biex issir ibnek Ġesu Kristu Siedna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulejn is-sagrifiċċju li ma bħalu li sejrin nofrulek biex bis-sem tagħna f'dan il-misteru nirċievu dak kollu li nistennew u li fidi kbira nittamaw li jingħatalna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabru l-profeti kollha fix-xandir tagħhom. L-Verġni stennietu bl-akbar għoża. Ġwanni ħabru b'tifħir meta qorob u wrieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-feħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda.
Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li tlaħaj il-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt fil-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Pietru Muscat, Joseph u Mary Grace Formosa li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfirna b'bietna bħalma nafru minnu ħati għalin. La ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajl dan il-ġisem u d-dem għad-testija għahlesni meħtijiet kollha u minn kull ħażen. Zommi dejjem fidillejna kundamenti tiegħek tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristi ħares.
Ejnu bil-bifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara tqalbin għandkom ftit kartej żgħar fil-bankijiet. Ejja fostna mulej u bqa' magħna, waqqaf fostna t-tinda tiegħek. Qed nistennew bil-ħerqa għax għandna bżonnok sieħ. Ejja u ġib miegħek il-farax lill-morda tagħna, il-maħfra lil dawk li draw fil-vizzju, id-dawl lil dawk li tilfu t-triq. Ejja mulej għax bridna u intlaqna, it-tama tagħna ntfiet, il-ġustizzja tagħna tħamġet, m'għadniex nafu nistennew. Insejna l-koll il-kuluri tal-paċi u tlifna l-gost u l-ħajra tas-sabiħ. Fakkarna għal darb'oħra li aħna l-koll l-aħwa u wlied maħbuba tal-Missier. Ejja mulej Ġesu. Nitolbu. Bil-għajnuna tiegħek mulej ħares lilna li inti titma' bl-ikel tas-sema biex ingawdu l-frott tal-misterji tiegħek u nitennew fis-sliem tas-sew. Bi Kristus jedna. Ħanejdu dawk id-dieta Marijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħanstek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.